Reġa' wasal l-appuntament annwali mix-xufiera tat-taksis li għad 28 sena għażlu jiddedikaw jum minn xogħolhom lil-tfal li għal xi raġuni jew oħra jinsabu l-bogħod mill-familji tagħhom u qed jgħixu fid-djar ta' kura. Il-jum beda minn kmieni filgħodu għal ħabta tas-7:30 meta mal-40 xufier li ħadu sehem waqt din l-attività ġabru l-itfal u flimkien marru jisimgħu qudiesa Pembroke. Minn hemm il-jum kompla billi ħadu kolazzjoni u wara bdewlhom l-att kbir ta' attivitajiet li kienu preparati għalihom. Kellimna ma' Malcolm Chantar, kap eżekuttiv tal-Assoċjazzjoni tal-White Taxis li spjegalna l-ħsieb wara din l-attività. Dit l-idea li speċi fil-miliet ix-xufiera tat-taksis dak iż-żmien xtaqgħu jferxu xi ħadd u kienu bdew bl-idea li fersuna fil-bżonn kienu xtraw l-wheelchair. Is-sena ta' wara bdew bl-idea li joħorġu l-tfal tal-homes. U minn dak iż-żmien law baqgħet sejra sal-ġurnata tal-lum. Kien jgħin fija mister il-mara tiegħi wkoll, speċi bekk involvejt ruħi li speċi peress li kabbarna ma felax li jibqa' jaħdem fija u ħalt fija jiena u diversi kollega tiegħi kif ukoll Brian li speċi kabbarna ta' kull sena bqajna nagħmluha. Hija ta' sodisfazzjon għal Malta Taxi li nibqgħu nkabru l-qudiem u nibqgħu nagħmluha wkoll. Tkellimna wkoll ma' Daniela Messina Ferrante, waħda mill-organizzaturi li ħadmet id fit max-xufiera tat-taksis il-bojot biex din l-attività setet issir possibbli. Huwa ġest sabiħ ħafna, nieħu vera nieħu pjaċir naraw it-tfal hawnhekk jieħdu pjaċir, għandhom fejn jilagħbu, fejn jiġru, it-taxis għandhom fejn jipparkjaw. Ġbarna ħafna ħillu wkoll in-nies tal-istalel hawnhekk li jikru l-istalel għamilna ġabra ta' ħelu. Huwa xi ħaġa li huwa teamwork min-naħa ta' Monte Cristo tawna l-ikel u x-xorb għal dawn it-tfal, l-entratura b'xejn, tat-taxis iġibuhom, ġabulhom ir-regali. So it's a big teamwork li hu sabiħ meta tara ħafna nies jaħdmu flimkien għall-istess party. Żgur mhux forsi li dan il-jum kien wieħed indimenticabbli għat-tfal kollha li kellhom ġurnata mimlija sorpriżi u memorji mill-isbaħ.